Student tal-Iskola St. Catherine's High School ta' Pembroke kien fost l-erba' rebbieħa ta' premji li nataw fil-qasam tat-tagħlim vokazzjonali. L-EMJ Gvella ġie premjat mill-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana talli għen l-iskola tiegħu biex ittejjeb l-apparat teknoloġiku ħalli kun jista' jingħata t-tagħlim b'mod virtwali. Fl-aħħar tiġur tas-sajf mort l-iskola biex ngħinhom jagħmluna upgrades għall-apparat għall-online schooling u fil-kunċert tal-Miliet ta' sentej ilu għamilt il-magazine biex isir il-magazine tal-kunċert. Intant, fost ir-rebbieħa l-oħra kien hemm għalliema li komplet iżżid l-interess fil-qasam tal-ospitalità anki waqt l-imxija. U ewlenija f'pajjiżna li timbotta l-qudiem it-taħriġ vokazzjonali wkoll kienet fost ir-rebbieħa. Waqt il-pandemija rajt kif ħa nagħmel biex li l-tfal xorta baqgħu isajru, għamilna ħafna videos, tellajna għamilna forma ta' competitions. Preparajna wkoll pop-up restaurant li kien ta' suċċess kbir. Kemm il-kull tipi differenti ta' impjegat, kemm bħala korsijiet tekniċi, pereżempju, korsijiet ta' management, għamilna wkoll korsijiet dak li għandu x'aqsam ma' ambjent, ma' diversità, ma' tmexxija tan-nisa. U spiss ukoll naħdmu kif qalet Antoinette nġibu ħafna studenti farsins u jkollhom l-esperjenza fuq il-post tax-xogħol. Waqt din iċ-ċerimonja, il-Ministru Justin Caruana qalet kif it-tagħlim vokazzjonali għandu jieħu iżjed viżibilità. Allura mhux biss edukazzjoni fil-klassi, imma edukazzjoni wkoll bl-idejn, edukazzjoni fuq il-post tax-xogħol. U għalhekk imbagħad l-edukazzjoni vokazzjonali fejn qed naraw propju kif il-ħiliet tal-bniedem imbagħad nistgħu niżviluppawhom.